on that as well, so that YouTube knows that you're going to be streaming at 720p 60 frames per second, so that people have that option when they're watching the stream. And that's all you really need to do. That's all you really need to do. So now let me show you how I have it set up when I'm actually live streaming. So I have the event set up. I can click on view on watch page. So now I'm at the watch page here. It says that the event will be starting in 5 hours. So what I usually do, and I'm going to show you exactly how it works for me in my exact setup. So you want to make sure you have at least 2 monitors. That's the optimal setup. 2 monitors, because one of my monitors, this is what I'm seeing. Okay, so ignore the inception again. So I'm seeing, I have this window here, okay, which is showing me what I'm seeing, which is showing me recording my game and live streaming the game. And then in the background, I have the video playing. Make sure you mute the video. You want to mute the video because otherwise you'll have an echo. I'm seeing this window plus the video in the background. And then I see you guys is chatting over here. So I can quickly look over and see what is going on in my chat at all times. Let me put my video back on. So yeah, so whenever you see me looking over like this, that's because I'm looking at my other monitor and I'm seeing what you guys are saying in the chat because I have it set up. This exact layout is what I'm looking at on my other monitor, and the monitor in front of me is the game. So that's why it's important to at least have 2 monitors. If you don't have that set up, you can do it with one monitor, but I'm telling you, it's going to be a lot harder to do. Ser nippruvaw flimkien numru 14. Kollok sabiħa. Marcina
ħawadna ħna. Mela prattikament postu fuq, Tom. Mela, il-kirja kulħadd għandu l-kirja. Mario, kif? Issa, inti għandek il-program f'idek. No. Fost noqt inkantar mis-sinarja mux lejda mela. Lejda ġurna. Kif ispirta ġari? Ta. All right, Mario, thank you. Nemmen ma provajniex. Iwa, għandek tedi kif lejda. Donazzjoni għan-nies.
Tanna ħejri ġejżu. Ja, wasal fil-bek. Mela ħarsu, xerri. Għanna l-ċarles nil-ġi kanta? ċaqqieta. Ġiet, għanna mija. Ma tiġi jispittaħ. Le, l-isma l-oħra, għanna ġikarta. Darba, meta kien għadu żgħar, kien xi Aha. Innu tas-sena Marjana. ninġabru ħalli nagħtu bidu għal velja tal-Eid tal-Assunta 2019. Fit-tmiem din is-sena Marjana ninsabu mill-ġdid hawn quddiem dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, fejn 400 sena ilu wasal il-kwadru għażiż impitter minn Amadeo Perugino, illi minnu fl-1883 tkellmet Omna Marija biex nisru u nitolbu flimkien bħala poplu wieħed pellegrini minn Malta u minn Għawdex. Ħajitla minn dan iċ-ċenaklu miftuħ it-tifħir tagħna u jinżlu fuqna, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda
u dawk kollha li jduru bihom grazzi mis-sema għaliex din hija għalina il-festa tat-tama nisranija, il-festa li ġġib u tfawwar il-qalb ta' kull nisrani b'ferħ qaddis. Fil-Verġin imbirka mtella s-sema, il-Knisja tara sa fejn twassal l-imħabba ta' Alla lejn l-umanità, għaliex dan huwa lejt tal-Verġni imbirka, tama u faraġġ tal-poplu ta' Alla fil-mixja tiegħu fuq l-art. Ejjew il-lejla namlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla u għalhekk infakrukom li għal min jixtieq jirċievi is-sagrament tal-maħfra fuq il-bankijiet quddiem il-mużajċi hemm diversi saċerdoti disponibbli għal qrar. Nitolbukom biex tkunu konċiżi fl-istqarrija tagħkom għaliex wara is-saċerdoti jridu jieħdu sem fil-quddiesa. L-ewwel parti tal-velja ser tkun immexxija mill-isqof il-ġdid, Mons Giovanni Cefaj, l-ewwel isqof mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u l-ewwel isqof mill-Parroċċa ta' Żebbuġ. Kien għażat nhar 22 ta' Ġunju li għadda, festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu, meta huwa ġie ikkonsagrat fil-Katidral ta' Arequipa il-Peru. L-istemma uffiċjali tal-isqof il-ġdid tinkorpora fija in-nome di Marija bil-Kuruna, il-ktieb tal-Vanġelu u x-xapla tiela mill-ħuġġiġa tan-nar bil-lifa madwar magħha li tirrappreżenta l-Apostlu missierna San Pawl, l-arma tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, iċ-ċerf u l-lama, annimali tal-kontinent Latin Amerikan bil-muntanji Peruvjani fl-isfond. B'salib ħamrani ta' Malta imqabbes fuq kollox fiċ-ċentru tal-erba' armi. Il-motto mażul hu Misericordie sicut et pater, ħanina bħal missier. Illum l-isqof jinsab fostna biex jaqsam magħna l-ferħ tal-ħajja nisranija u fuq kollox sabiex ikunu personalment li jabda il-Ministeru Episkopali tiegħu taħt il-ħarsien matern tal-Madonna ta' Pinu. Issa ħankantaw l-innu Marjan waqt li nilqgħu lill-isqof, imbagħad is-Santwarju ta' Pinu se joffri lill-isqof il-mitra. Il-mitra xi tfisser? Ħajrin nitolbu l-lejla biex dal-isqof il-ġdid ikun imlibbes bid-doni tal-Ispirtu Santu. Inkantaw fl-imkien. Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Eżis
Father Gerald, Father Norbert, seminaristi, u intkom poplu, ħbib u benefatturi, kemm hija ħaġa sabiħa, realment kommoventi li qegħdin hawnhekk taħt il-ħarsa tant għażiża u pressjuża tal-Madonna ta' Pinu. Verament, fil-ġurnata tad-dera tagħha, kif smajtu anka intom kemm il-darba ħassejt din il-kelma tant għażiża. Ejja, ejja, ejja. Marija li għada tajjed, għada sejjaħ. Meta ħabruli dill-aħbar illi għandi nkun nisqof, intazlet din id-dejt. Id-data ta' 22 ta' Ġunju. Mhux b'kombinazzjoni, kif dew ġejjin l-affarijiet iva, imma l-Madonna ridita, il-Madonna għażlita, mhux jien, imma hi. U għalhekk illum nixtieq irrotħaj lill-Alla u nirringrazzja lill-Omna Marija Santisma għal din l-okkażjoni tant għażiża illi f'din il-velja ta' talb inkun hawnhekk preżenti. Għettila, wetta, u inkoraġġawni wkoll illi waħda mill-ewwel quddisiet tkun hawnhekk f'riġlejja. Il għaliex dawk li huma taħt il-ħarsin ta' Marija huma nies protetti. Nixtieq nofri hekk dan il-mument ta' talb għal dak kollha li b'tant talb min naħa tagħkom tgħinu lilna anke f'dan il-Ministeru bħala saċerdoti u nitolbu tafu tajjeb kull wieħed u waħda minna iġor il-bagalja tiegħu, il-bżonnijiet tiegħu. U għalhekk żgur li ġejna b'ħafna talbiet għal din l-omtana li se tippreżenthom lil bina Ġesu. Ġesu kull darba jgħid, temmen, inti temmen li jiena nista, xi tridni nagħmellek? U inti temmen li jien nista nagħmel dan? Kull darba Ġesu jispiċċa ħajsir skont ma emment. Ħajkun dak li inti emment. Marija il-lejla qed toħodna għand bina Ġesu. Qed wassal it-talbiet tiegħek u tiegħi, forsi it-talbiet li huma imdawrin u meħmużin fi dmuħ ta' tantu ġieħ. Forsi ġejt hawnhekk tippreżenta lill-Omna lil xi ħadd minn ulidek, xi ħadd mill-familjari tiegħek, lil xi ħadd marit, xi ħadd li għaddej mument diffiċli. Marija qed taqbad dawn it-talbiet tagħna llejla issa fihom tippurifikhom u tippreżenthom lil Ġesu f'ismek u f'ismi. Ejjew hekk b'qalb nidma, b'qalb sobina, b'qalb mimlija gratitudni u imħabba nersqu lejn dillhom tagħna illi qatt ma ddawar wiċċa. L-om li tħares f'għajnejna u tattendina fil-bżonnijiet tagħna. Issa, Monsinjur Isqof jinċensa x-xbija tal-Madonna ta' Pinu u jagħmel it-talba ta' affidament. Tolbukom tieħdu fidejkom is-santa li qassamtilkom ta' tifkira
Fuq in-naħa ta' wara hemm it-talba ta' affidament miktuba mill-Isqof Giovanni innifsu fejn issa se jpoġġi u jitlob il-ħarsien ta' Omna Marija. Tajnijilkom dik is-santa biex iżommuha teħduha f'darkom u kull meta tiġi f'idejkom erġgħu jitolbuha f'ismu. Hekk aħna llum l-Isqof Giovanni jridu nweduh li ħajibqa' fit-talb tagħna taħt il-ħarsa tal-Madonna ta' Pino. Aziza Madonna ta' Pino, sa min ċkuniti tnislet imħabti lejk. Illum ġejt mill-Peru biex inżurek u nqiegħed fidejk il-Ministeru ġdid tiegħi li jibnek talab minni fl-ordinazzjoni episkopali nhar 22 ta' Ġunju 2019 festa tas-sejħa tiegħek minn dan il-post. Nemmen li inti ser tkun dejjem miegħi bħala ommi u għalhekk fidejk nafda il-merħla ġdida tiegħi. Il-poplu ta' din il-prelatura li kif taf inti u tant devot lejk. Ħarisom Aziza Madonna ta' Pino għax dawn jgħixu f'ambjent fqir u kollu dbatija. Ma dawn inqiegħed taħt il-patroċinju tiegħek lil tant Maltin u Għawċin li minn qalbhom qed jgħinuni biex inkun ta' sosten għal foqra tiegħi. Madonna ta' Pino, jien ġejt ta' smajt il-kelma ejja, ġejt f'din il-velja tal-festa kbira tiegħek fejn qed niċċelebraw it-tluħ tiegħek fis-sema biex intennilek fiduċja kbira. Kun inti il-kewba li tmexxini matul ħajti, ħalli jien u l-poplu li Alla fdali fidejja għad niġu ngawduk għal dejjem fis-sema. Amen. Ħuti, f'dan il-lejl ta' festa ninaqdu mal-Knisja kollha u b'fidi sħiħa fil-misteru tal-qawmin nistqarru dak li tkanta il-liturġija Bizantina. Il-qabar u l-mewt ma rebħux fuq l-om ta' Alla li qatt ma tieqaf tidħol għalina u tressaq talbna. Dak li tnissel f'ġuf verġni, tella għal ħajja lill-om il-ħajja. Nimtlew mela b'ferħ qaddis u nfaħru lil Kristu, bidu u kawża tal-qawmin tagħna li jillum tella ħdejh lill-om safja u trasfigura fid-dawl glorjuż tiegħu, ġbija ħajja tal-Knisja futura. Bil-qiegħda. Il-ħajja tan-Nisrani hija waħda ta' stennija għas-Salvatur. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Il-Verġni Marija tallimna nisru u tistedinna biex bħala nożżu f'qalba il-kelma ta' bina għax fih qalbna tistrieħ. Għal dan is-salm inwieġbu permezz tal-antifona tul dan il-lejl aħna nisru o Alla bl-imsiebaħ fidejna u libsa il-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej, int sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla bl-imsiebaħ fidejna u libsa l-bies il-festa nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-rizq tiegħi. Inti żomm fidejk xortija. Il-kejl ta' njart li taxxaq, mesni sem tassew għal-qalbi. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla bl-imsiebaħ fidejna
u libsa l-bies il-festa, nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrih fil-kwiet. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsibaħ fidejna u libsa il-bies il-festa, nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Tul dan il-lejl aħna nisru o Alla, bl-imsibaħ fidejna u libsa l-bies il-festa, nistennewk tiġi u bekk ifetx il-jum. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kodba apokrifi mhumiex kodba evanġeliċi u ma humiex meqjusa bħala kitbiet imnebħa mill-Ispirtu Santu huma xogħlijiet tal-ewwel żminijiet tal-Knisja u jagħtuna rakkonti li ma nsibux fil-Vanġelu fosthom it-twelid tal-Verġni Marija kif ukoll l-aħħar mumenti ta' ħajjita fuq din l-art. Fir-rakkont li ser nisimgħu insibu l-aħħar innu ta' tifħir tal-Verġni Marija lil Kristu bina, innu li juri s-sentimenti ta' gratitudni ta' Omna Marija lejn is-Salvatur tad-dinja. Mill-kidba apokrifa. Infaħrek għaliex inti tbierek lil kulħadd. Inbierek l-amara glorjuża tiegħek. Imbierkek għaliex inti tagħti id-dawl u ġejt tagħmmar f'ġufi. Imbierek l-opri kollha ta' idejk li jobduk f'kollox. Imbierkek għaliex inti tbierek lilna. Imbierek il-kliem ta' fommok, kliem li jagħti l-ħajja u ġimoti lilna. Int kont wetni li meta ħajti tkun waslet fl-aħħar, tiġbor ma' ġembi l-appostli tiegħek. Hawn huma. U jiena ninsab f'nofshom bħal dilja għammiela, kif dejjem kont miegħek. Imbierkek b'kull barka. Iva, għandek weda oħra. Kont tgħidli li meta noħroġ minn ġismi jien narak. Inqumu bil-wieqfa. Il-ħajja tiegħek o Marija kienet ħajja ta' ratti l-ħajr lill-Alla. Omtana Marija, bħalek aħna rridu infaħru lil-mulej. Ibqa' imxi magħna tul it-triq. Urina l-ħwejjeġ kbar li l-mulej jagħmel magħna. Fakkarna fil-ħnina kbira ta' Alla missierna biex narfu mħabtu. ħatkun minn issa stess ħajjitna innu ta' tifħir lill-Alla sakemm jasal dak il-jum li fih niltaqgħu miegħek fis-sema biex infaħru lill-Alla għal dejjem. Noqogħdu bil-qiegħda. Il-Verġni Marija hija xbija ħajja tal-Knisja. Hija l-amar, hija l-arusa fidila lejn il-kelma tal-arus divin. Dan l-innu tal-Knisja Bizantina jistedinna biex nibnu ħajjitna fuq il-kelma tal-Alla. Inwieġbu bl-antifoni. Tmut inti, o Marija, kif qatt qabar jista' jħaddan fih il-ġisem ta' dik li ġisimha ħaddan lil-kbir Alla? Nosf qalbi il-kelma tiegħek biex qatt ma noffendik bid-dnubi. Ibierkek inti, o mulej, urini r-rieda tiegħek.
b'xoftejja not il-ġustizzja ta' fommok, il-għaxqa tiegħi li nimxi fid-digreti tiegħek, dan hu għalija l-aqwa ġid. Flimkien, il-korijiet tal-anġli jannu innijiet ħdejn il-qabar li fih ġismek jistrieħ u li għadu jiddi b'dawl divin. Irrid naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek, irrid inħares triqatek. Il-ferħ tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ninsa qatt kliemek o Alla, jien barrani f'din l-art, ma naħbi qatt il-kmandamenti tiegħek. Xewqti hija li nagħmel ir-rieda tiegħek dejjem u f'kull ħin. Flimkien, l-art kollha tqimek u tadurak o Kristu u tkanta innu ta' tifħir lill-ommok li sejjaħtilha minn dan l-eżelju għal ħdejk. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li għamilt mill-Verġni Marija mudell għal min irid jilqa u joss il-kelma tiegħek. Iftħilna qalbna smigħ ta' kelmtek u blajnuna tal-Ispirtu Santu għamel li aħna wkoll insiru tempju qaddis li fih tammar il-kelma ħajja tiegħek. Int li inti s-salvazzjoni tagħna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Qari mill-omelija ta' Sant'Andrea ta' Kreta fuq ir-raqda tal-Verġni imbierka. Min għandu fidi sħiħa jiġi mingħajr terf ta' żmien, jiġi fis-santwarju tal-Verġni u frod din l-esperjenza jaraf li sab dak li tant ilu jfittex. Dan jasal għalih permezz tar-rikonċiljazzjoni. Irrikonċiljaw ruħkom ma' Alla. Araw lajn mingħajr tmiem tal-ħajja ta' dejjem. Intom li tinsabu mejtin, ejjew ixorbu mill-lajn tal-ħajja. Araw ix-xmajjar eterni tal-ħajja. Ejjew intom il-koll sabiex tiksbu l-immortalità. O bint Adam u Alla, u art Verġni mnejn ħareġ it-tieni Adam, eqdem mill-ewwel wieħed. Li ma qabar jista' jagħtik, li ma art tista' tilqek. Int li qdużitek tinsab il-fuq mis-smewwiet u mill-istess natura tas-sema. Li ma ingwent, li ma fwieħa għal ġisem tiegħek, dak il-ġisem immakulat, mimli tjubija, maħfra, għajn ta' kull perfezzjoni u mingħajr ebda taħsir, li minnu ġejja d-divinità fejn hemm il-perfezzjoni li permezz tagħha ġejja s-salvazzjoni. Fil-fatt inti tassew sabiħa u ebda ta' eba ma hemm fik. Blima xoftejn se niċċelebraw il-ħruġ tiegħek mid-dinja. Blima leħen u blima kliem se nfaħru il-kobor tiegħek. Fil-fatt, kull il-sien jiglorifikak, kollu gratitudni, il-bniedem isejjaħlek om tal-ħajja. Il-qabar ma jistax jilqek, dak li jħassar ma jistax idallam il-ġisem tar-reġina. Mela mur fil-paċi. Ħalli din l-amara tiegħek tad-dinja sabiex twassal ant il-mulej in-natura maħluqa. Dik in-natura li inti tagħmel parti minna. Tant li diġà sa minn meta kont fost il-bnedmin inti kellek parti żgħira mill-art tagħna. Iżda issa int meta ħallejt din l-art, id-dinja kollha tħares lejk bħala l-akbar ġieħ tagħha.
idħol fil-glorja tal-aġeb, fid-dawl etern fejn tassew hemm il-vera ħajja u s-saltna tad-dawl. Taxxaq biżbuħija ta' ibnek. Inqumu bil-wieqfa. O Marija, it-faħarstek qaddisa fuq dawn ulidek li jinsabu miġbura biex jiċċelebraw id-daħla qaddisa tiegħek fis-sema. U għalhekk nitolbuk ilqa dan it-tifkir tagħna fġieħi 3 ijiem li l-ġisem tiegħek dam fil-qabar. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Wekk issa nagħlqu l-ewwel parti ta' din il-velja, in-nisrani jiċċelebra l-Eid billi joqgħod madwar il-mejda Ewkaristika biex jagħmel l-ikla tal-mulej. Ikla li trid tfakkarna fil-mejda tas-sema. Meta l-koll flimkien qatt ninġabru ma' Omna Marija, mal-anġli u mal-qaddisin kollha biex nagħtu glorja lit Trinità Qaddisa. Hekk issa bħala kant tal-bidu ħankantaw l-innu lej tal-Assunta fil-waqt li nilqgħu lir-raj spiritwali tagħna flimkien mal-konċelebranti.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. L-Om tagħna Marija il-lejla laqetna flimkien biex nikkonkludu is-sena Marjana li jgħixna fix-xhur li għaddew propju f'dan il-fġilej tal-għid tagħha. Min kien jgħidlej illi dik littra pastorali li bija ħabbartilkom li konna sejrin ngħixu din is-sena Marjana ktibta minkeb ma minkeb dakinhar Patri Giovan meta kont Arequipa. Illum edej minkeb ma minkeb imma Patri Giovan huwa moni bid-don tal-Ministeru
episkopali. Illum meta rinnalqu din is-sena Marjana. Din hija l-ewwel Ewkaristija li jienu naħseb ħafna minn ħuti fil-Presbiterat qegħdin niċċelebraw miegħek. U aħna rridu nsejħu lill-Om tagħna Marija tieqaf miegħek u mal-Knisja afdata lilek. U la darbet niftakar fejk, ma nistax ma niftakarx ukoll fħutna l-isfijiet għawċejn li qegħdin fil-missjoni. U allura l-isqof George Buġejja, l-isqof Bonello, l-arċisqof Xwiereb, il-jat il-Korea, u magħhom hemm ukoll qatt sabiħ ta' saċerdoti u reliġjużi fil-missjoni. Intom għalina, intom tatuna nifs, timlew il-pulmun tagħna bħala Knisja għaliex tfakkruna fis-sejħa li aħna għandna ħalli nkunu Knisja missjonarja. Ħuti li nkunu Knisja missjonarja mhux impenn ħafif. U l-missjoni titwettaq kemm fil-Knisja afdata lill-isqof Ċifaj, kemm il-Libja, il-Honduras, il-Korea, imma anke f'Għawdex u f'Malta. Jien din nixtieq li nagħmel talba lil Madonna f'dan il-mument solenni tal-għeluq tas-sena Marjana illi lilna tħeġġiġna biex bħala inwasslu lil Ġesu lil bniedem tal-lum. Naturalment aħna bnedmejn u nonqsu u neqtew qalbna u ġilli nejjew. U allura ejjew flimkien nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek ta' din in-nuqqas ta' ħeġġa entużjażmu missjonarju għal Kristu u għal bniedem. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-email, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha u li lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewiet. Gloria
nitolbu. O Alla, inti xħitt għajnejk fuq iċ-ċokun tal-Verġni imqazza Marija. Kabbarta billi tajta l-grazzja li ssir om ibnek il-waħdini mamul bniedem. U illum ollejta fil-glorja tas-sew tal-Aġeb. Atina l-għajnuna tat-talb tagħha biex kif inti salvajtna bil-misteru tal-fidwa hekk ukoll tollina fil-glorja tas-sema. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew niftħu qalbna biex bħal Marija nkunu lesti nisimgħu u nilqgħu il-kelma ta' Alla. Il-qari mhux biss jirreferina għal Verġni Marija, l-arka meħuda f'dar il-mulej, il-ġenna, imma jurina l-ġmiel li għad nilbsu meta nqumu mill-imwiet. Nisimgħu bil-fidi il-qari. Qari mill-ewwel ktieb tal-Kronaki. F'dak iż-żmien David ġema l-Iżrael kollu f'Ġerusalemm biex itella hemmhekk l-arka tal-mulej fil-post li kien waqqaf għalija. U laqqa flimkien l-ulied Aaron u l-Leviti. Kienu dawn li ġarrew l-arka ta' Alla u refawha fuq l-ispallejn bil-lasti kif kien ordna Mosè fuq il-kelma tal-mulej. David qal l-kapijiet tal-Leviti
biex iqabdu uħut mit-tribut tagħhom u jqeduhom bħala għannejja bl-istrumenti tad-daq, arpi, ċetri, ċnieċel, biex jisemmu għana u daq u jferraħ. Ġibu l-arka ta' Alla u qeduha f'nofs it-tinda li kien waqfilha David u offrew quddiem Alla sakrifiċċji tal-ħruq u sakrifiċċji tas-sliem. Meta temm joffri s-sakrifiċċji tal-ħruq u s-sakrifiċċji tas-sliem, David birek il-poplu b'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu għal dan il-qari billi flimkien ma' salmista nkantaw ir-ritornell bi kliem il-Verġni Marija.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Imbelet il-mewt bir-rebħa. Fejn hija mewt ir-rebħa tiegħek? Fejn hija mewt in-niggiża tiegħek? In-niggiża tal-mewt hi d-dnub. Il-qawwa ta' dnub hi l-liġi. Niżuħħar lil Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alla ma jaħdimx kif jaħsib għal-bniedem. Ix-xebba verġni s-sirom u dan seta' jseħħ għaliex Marija emnet il-kelma tiegħu. U għalhekk hi ħinja. Ejjew inqumu bil-wieqfa biex bil-kant tal-Alleluja nilqgħu din il-kelma. Waqt li s-saċerdot jgħaddi qudiemna bil-Evanġelju, imbaxxu l-korrasna b'sinjal li aħna wkoll lesti li nilqgħu l-bxara tajba li l-lejla sa titablilna. Bil-wieqfa, inkantaw fl-imkien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, kien hemm waħda mara li refet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu: ħin il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Iżduqa lilha: imma tassew aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-kelma tal-mulej. Jirtifil lilek Kristu.
Marija imtella s-sema bil-ruħ u l-ġisem, inħoss li qiegħda tistedinna biex nerfew qlubna il-fuq. Għaliex aktar ma nitelew il-fuq, aktar nistgħu naraw fil-bot. U għandna bżonn nitelew ftit il-fuq. Għaliex inħoss li donnu l-bniedem illum ixhom jara biss samnieħru. Maħniex naraw il-bot. Biex il-bniedem jerġa' jsib lilu nnifsu u jerġa' jkunaw l-ordni fil-qafas soċjali tagħna, jekk f'pajjiżna rridu niżguraw futur għalina u għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin, bibtijaj, għandna bżonn nibdew nitkellmu biktar serjetà mhux dwar l-ekonomija, imma dwar l-ispiritwalità. F'idejna għandna ir-riżultati ta' xi fisser ma tagħtix każ jew tipprova titfin id-dimensjoni spiritwali tal-bniedem. Inħoss li nkunu inkomplu inħaffru il-ħofra li għamilna u jarrilna bil-kbir jekk naħsbu li l-pajjiż jista' jibqa' għaddej mingħajr ruħ. Inħoss li għadhom jgħoddu għalina kemm osservazzjoni li għamel Peggy meta qal ir-rivoluzzjoni li għandna bżonn jew tkun waħda morali jew ma tkun xejn. Imbagħad ħassib ieħor ikompli jibnej fuq dan il-ħsieb u jgħid ħbib tiegħi, ir-rivoluzzjoni li għandna bżonn jew tkun waħda spiritwali jew ma tkun xejn. Aħna l-insara nistgħu nagħtu semna f'din ir-rivoluzzjoni. Tafu meta? Meta nibdew nieħdu b'impenn serju is-sejħa nisranija tagħna. 50 sena ilu teologu illi huwa kkunsidrat l-ikbar teologu fis-seklu li għadda illi tkellem dwar il-grazzja kien ħabbar li n-nisrani tas-seklu 21 jew ikun nisrani mistiku jew ma jkun xejn. Karl Rahner. Dall-appell biex aħna l-insara nkunu mistiċi ma jfissirx li rridu nistennew li jkollna momenti ta' estasi li ninqetew mill-art jew li jkollna il-viżjonijiet bħalma kellhom mistiċi kbar, Santa Teresa d'Avila, San Ġwan tas-Salib. Għalkemm dawn il-fenomeni straordinarji jagħmlu parti mill-esperjenza mistika, il-bniedem mistiku huwa dak li jagħmel esperjenza immedjata ta' Ġesu Kristu. Dan ifisser li n-nisrani m'għandux ikun kuntent daqsxejn ta' tiċpisa ta' għarfien dwar Alla jew li jkollu ftit ħiel dwar Ġesu. Imma n-nisrani huwa dak li jintebaħ li Alla huwa preżenti fil-ħajja tiegħu. In-nisrani huwa dak li jħoss lil Alla qrib tiegħu, viċin tiegħu. Dan l-aħħar
wieħed żagħżugħ tani ħiel tal-ħajja mistika. Meta fissirli ir-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu b'dan il-kliem, għalli waqt li kont qed nieħu kafè esperjenzajt xi ħaġa sabiħa ħafna. Inkun naf li qiegħed miegħi, li qiegħed ħdejh. Eżisti billi Alla iħobbna qabel ma aħna stess inħobbuh, huwa jikkomunika lilu nnifsu ma' kull bniedem, ma' kull bniedem. U għalhekk kull bniedem min natura tiegħu huwa mistiku. Qabel ma nisimgħu dwar Alla, Alla jinsab fina. Għalkemm ħafna drabi il-preżenza tiegħu ta' Alla hija preżenza anonima għax maħniex kapaċi narfuh u nsejħulu bismu. Forsi wkoll preżenza imrażna, imma tibqa' preżenza li l-bniedem tibqa' timbuttaħ biex jingħaqad miegħu. Il-mistiċiżmu fir-reliġjon Nisranija għandu il-biddu tiegħu fl-intimu tagħna, ġifieri fil-kuxjenza tagħna fejn jidwi il-leħen ta' Alla. Kull bniedem eżistijaj, kull bniedem jesperjenza lill-Alla b'mod kostanti. Anke jekk ma jkunx jaf jispjega dak li jkun qiegħed iġarrab. Saħansitra, anke l-atejist, anke l-midneb, dawk li jgħixu ħajja onesta u jgħinu lill-proxma tagħhom jista' jkollhom esperjenza mistika. Il-Ġiżvita San Pietro Favre, jħobb jikwetaħ il-Papa Franġisku, kien konvint illi il-preżenza t'Alla timbet kullimkien. U l-mistiku Eckhart kien jgħid stennew li ssibu l-Alla f'kollox. Kristu huwa attent għal ħajja tagħna fl-isfumaturi kollha tagħha. Fil-fatt, it-teologu li semmejtilkom Rahner jitkellem dwar dak li jsejjaħ il-mistiċiżmu mhux tal-monasteru imma il-mistiċiżmu tal-ħajja ta' kuljum. Il-ħajja ta' kuljum hija skola ta' talb għaliex iġġiebna wiċċ imwiċċ ma' fatti, esperjenzi li qegħdin hemm biex ileqqewna mal-misteru ta' Alla li huwa preżenza sikta. Santa Teresa l-Kbira t'Avila tgħid l-istorjiet tagħha li Alla tiltaqa' miegħu qalb il-borom, qalb it-twaġen u l-ktzazer fil-kċina. U f'waħda mill-viżjonijiet tagħha, Ġuljana minn Norwich titkellem fuq Alla tad-dar. Fi kliem ieħor, ħbib tiegħi, nistgħu ngħidu li nistgħu niltaqgħu ma' Alla meta jkollna l-ixkupa f'idejna. Meta ikollok il-kazzola tkun qiegħed tkaħħal. Meta tkun fuq il-kompjuter fl-uffiċċju. Meta tkun fis-sala tal-isptar. Meta tkun terfa l-merkanzija fil-ħanut, fis-supermarket. Waqt li tkun bl-uniformi, tħares l-ordni. Waqt li tkun tiddiskuti il-liġijiet tal-pajjiż. F'dawn l-esperjenzi tista' tiltaqa' ma' Alla. Jekk Alla
jekk Alla mhux preżenti fil-ħajja ta' kuljum, tafu x'ifisser? Ifisser li dak Alla li nemmnu fih huwa biss ħlejqa ta' moħħna, ħlejqa ta' tradizzjoni u mhux Alla ħaj. Daqskemm il-laqa ta' Alla, il-laqa ma' Alla tista' ssir fis-santwarju, daqshekk ieħor tista' ssir fit-triq. Hemm kontinwità ta' esperjenza. Bell-esperjenza li nagħmlu ta' Alla waqt il-liturġija, is-sagramenti u l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja ta' kuljum. Meta nqis kif għadna niċċelebraw ċerta liturġija tagħna, ma niskantax li kunaw min aktar isib ruħu qrib Alla fil-pjazza milli fit-tempju. Alla jiġi jiltaqa' mal-bniedem fid-damma tal-ġrajiet tal-istorja tagħna, anke dawk il-ġrajiet koroħ. Il-bniedem jagħmel l-esperjenza ta' Alla kemm fil-mumenti tal-konsolazzjoni kif ukoll fil-mumenti ta' deżolazzjoni. Żewġ kelmiet għall-qalb ħafna Sant'Ignazju ta' Loyola meta jitkellem dwar id-discerniment. Għaliex il-grazzja tista' tispunta ukoll minn dak li huwa l-iskart tal-ħajja. Bħal meta nibqgħu nittamaw li nkunu meta nkunu ngħixu fis-solitudni. Bħal meta naħfru mingħajr ma nistennew il-grazzji. Bħal meta ma nweġġax lil min iweġġani. Bħal meta nibqgħu sodi ma dak li tgħidilna l-kuxjenza anki jekk nirriskjaw li jodduna boloħ. Bħal meta nkunu onesti f'soċjetà diżonesta. Bħal meta nibqgħu nitolbu anke jekk it-talb tagħna jidher illi mhux qiegħed jasal. L-esperjenza ta' Alla taf tkun aktar qawwija meta ngħaddu fil-falliment għaliex f'waqtiet bħal dawn, fil-waqt li tinkixef id-djufija tagħna toħroġ iktar bid-dijer lejt qawwija ta' Alla. Għall-mistiku, is-sodda tal-marit hija l-artal fejn jinżel Kristu. Meta jlibbes u jitma' lill-fqir, iħossu qiegħed ilibbes u jitma' lil Kristu. Meta jiftaħ dirajh biex jilqa' lill-barrani li qed jilgħab mal-mewt fl-ilmijiet, iħossu li qiegħed iħaddan lil Ġesu. Meta għajnejh jiltaqgħu ma' għajnejn il-ħabsi huwa jara tilma il-ħarsa miksura ta' Ġesu. Meta nqis illi aħna aktar imħeġġejn għal Alla tar-reliġjon milli għal Alla tal-kċina, it-talba tiegħi f'dan il-mument solenni fil-konklużjoni ta' din is-sena Marjana hija li Marija tenna nieħdu r-ruħ spiritwalment. Partikolarment billi tenna ngħaddu minn spiritwalità li hija interessata f'dak li huwa straordinarju għal dik li hija il-mistika tal-ħajja ta' kuljum. Li tenna napprezzaw xrar tal-infinit li jgħammex l-għajnejn. Għaliex Marija nnifisha għexet din il-mistika tad-dar fid-dar sempliċi ta' Nazaret. Hija għamlitha ma' Alla. Fejn? Fil-kċina.
fil-kamra tal-ħjata, fil-kamra tal-ħasejl, fil-ħanut tax-xogħol ta' żewġa, fil-kamra tas-sodda. L-intimità tagħha ma' Giuseppi enita tidħol fl-intimità ma' Alla. Id-dar għal Marija kien it-tempju tagħha. Araw xejdilna isqof Taljan Tonino Bello jgħidlek Santa Marija, mara tad-dar, enna nifhmu li il-kapitlu l-iktar sabiħ li għandna dwarek fit-teoloġija mhux dak li jitkellem minnek fil-Bibja jew fil-patristika, lanqas dak li nsibu fl-ispiritwalità jew fil-liturġija, fid-dommi jew fl-arti, imma dak li iqiegħdek fid-dar ta' Nażaret, fejn bejn it-tisjir u l-ħjata, bejn id-dmuħ u t-talb, bejn il-kobob tas-sowf u l-parċmina imkebba tal-kelma talla, inti kellek esperjenza immarkata bil-psikoloġija tiegħek ta' mara tal-ferħ mingħajr ħażen, tad-dieqa mingħajr disperazzjoni u tħares dejjem il-qudiem. Frott ta' din il-ħajja kontemplattiva, Marija leqet lill-liben ta' Alla fi ħdana u kompliet tagħmilha miegħu fil-ħajja ordinarja tal-familja imqazza. Hemmhekk hija leqet il-kelma. Hemmhekk kienet toqgħod taħseb dwarha u bejn ruħha. L-għaqda tagħha ma' Alla sabet il-qofol tagħha dakinhar tal-assunzjoni tagħha fejn il-kori tal-anġli daħluha tammar għal dejjem fi ħdan it-Trinità. Kif qedtilkom fl-ittra pastorali, il-ferħ li jilma fl-għajnejn jixelu ta' Santa Marija għandna ħjiel ta' xi ħossu il-mistiċi. Il-ħajja mistika hija wkoll ħajja Marjana. Mhux biss għax Marija hija dik li fetħitilna it-triq tal-esperjenza mistika u taqbadna minn idejna biex iddaħħalna f'din l-esperjenza profunda ta' Alla. Imma wkoll għaliex l-eżempju matern tagħha hija issaħħarna u tqanqalna biex nixxenqu għal din l-esperjenza. Hija x-xewqa tiegħi illi nibqgħu nożżu id-devozzjoni Marjana bilan li nimbnew bħala knisja mistika. Jiena nixtieq knisja li twarrab il-karfa ta' fidi sentimentali, devozzjonali, maqtuha mill-ħajja ta' kuljum. Fil-waqt li tfittex tagħti priorità lill-kelma talla u tintensifika għatieħ il-ħajja tat-talb, speċjalment l-adorazzjoni ewkaristika. Jiena nixtieq knisja anqas soċjoloġika li tintilef fuq dak li huwa estern u knisja ta' ħajja interjuri u għalhekk temmen fil-qawwa tat-talb. Kif tgħid Santa Teresa ta' Avila, il-ħajja tat-talb hija l-esperjenza ta' Alla f'dak kollu li jgħaddi minnu l-bniedem u l-esperjenza tal-bniedem fl-esperjenza ta' Alla. U kif jgħid Bonhoeffer fil-ħajja ta' Santa Teresa, it-talb huwa decline ħirġa fil-qalb ta' min qed jitlob bejn il-melodija tal-imħabba ta' Alla u l-kontrapunt tal-imħabba lejn il-bniedem u għalhekk m'hemmx tensjoni bejn il-ħajja attiva u dik kontemplattiva. Għandna grazzja kbira fid-djoċesi tagħna li għandna monasteru ta' ħajja kontemplattiva.
Għal-kem prezenza ħimda, moħbija, nemmen li s-sorijiet ta' Santa Clara, prezenti l-lejla magħna, huma eżempju u sejħa permanenti għalina biex nimxu f'din it-triq li twassal għall-għaqda profunda ma' Alla. Nemmen li s-santwarju ta' Pinu huwa bennina ta' ħajja mistika. Min jista' jgħod l-att ta' dawk il-persuni insara u mumiex li ġew fl-ġlejn il-Madonna ta' Pinu u dejn abditom it-triq tal-mistiċiżmu. Dawk li resqu għanda spiritualment vojta jew mifnija u telqu minn qudiema b'qalbhom ħuġġiġa taqbad bl-imħabba għal Alla u għall-proxmu. Eżistijaj, qed jikber in-numru ta' dawk li jħossuhom mitlufejn fil-ħajja tal-fidej, ta' dawk li ma jarawx sens fil-ħajja sagramentali. Kif nistgħu naqsmu magħhom il-ferħ tal-Vanġelu? La bil-predikazzjoni astratta. Predikazzjoni astratta tad-dumma. U lanqas bl-appelli moralistiċi imma billi nofrulhom il-possibilità li jiltaqgħu marġiel u nisa li jkunu għamlu esperjenza personali ta' Alla. U għalhekk li n-nisrani tas-seklu tagħna jew ikun mistiku jew ma jkun xejn. Il-Knisja tal-lum jew tkun knisja mistika jew tista' tagħlaq il-bibien. Nagħmel tiegħi il-kliem tal-Papa Franġisku. Is-soċjetà tagħna għandha bżonn il-mistiċi. Bnedmin li għandhom għal qalbhom l-imħabba u l-fraternità. Bnedmin li huma lesti jerfgħu ftejt mit-tabija li qiegħda taqqal lill-oħrajn. Mingħajr dawn il-persuni mistiċi m'hemmx futur. Għalkemm għalikom jiena isqof, ma'kom jiena nisrani. U għalhekk f'dan il-mument speċjali, meta din nikkonkludu s-sena Marjana, bħala pellegrin u raj inqiegħed fi ħdan Ommna Marija din il-karba li tenna nkunu mistiċi illi naqdu l-fidej mal-ħajja ta' kuljum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Fuq il-kelma li għadna kemm smajna, inġeddu il-fidi tagħna, dik il-fidi li irċivejna fil-Magħmudija, inqumu bil-wieqfa. Flimkien inwieġbu għal mistoqsijiet taċ-ċelebrant billi għal 3 darbiet ngħidu niċħad, imbagħad bil-kant nistqarru il-fidi tagħna billi inkantaw nemmen. Ħubti eżies, bil-misteru tal-Eid, aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Xhieda ta' dan kollu hija l-festa solenni tal-lum, fejn qegħdin naraw lill-Verġini Marija
rebbieħa fuq il-mewt glorjuża bir-ruħ u l-ġisem fis-sema. Fil-waqt li nitfew ħarsitna lejn is-sema pajjiżna, ejjew inġeddu il-wediet tal-Magħmudija Mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emejl kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu u lilu biss fil-Knisja Imqazza Kattolika. Għalhekk tiġħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien tawlit Alla. Iva niċħat. Tiġħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Iva niċħat. Tiġħdu l-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub. Iva niċħat. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdinju sidna, li twilet minn Marija Verġnej, bata mitu difnuħ, qam minn bil-luwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fil-xirka tal-qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu, li nissilna mill-ġdejt bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu fi Kristu Ġesu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nilqgħu issa fuqna l-ilma mill-fonti tal-Magħmudija biex niftakru fid-daħla tagħna fil-familja ta' Alla u niġġeddu fl-impenn li ħadna li nsiru nixbħu lilu fil-persuna tal-Iben waħdini tiegħu. Infakrukom illi il-ġabra li qed issir ser tmur kollha għal foqra tal-Isqof Giovanni. Għalhekk nitolbukom illi tkunu ġenerużi. Grazzi.
Illum il-Verġni Marija ġiet imtella is-sema rebbiħa ma' Kristu għal dejjem. Fiduċja kbira fl-imħabba tal-missier ejjew irresqu it-talbit tagħna. Verb divin, intażilt lill-Verġni Marija biex tammar fija bħal arka li ma titħassarx. Ħares lill-Knisja tiegħek minn kull taħsir tad-dinja u kun magħna biex bħal Marija nibnu ħajjitna u l-familja tagħna fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Prinċep tas-slim, iqaf mal-isqfijiet, is-saċerdoti u r-reliġjużi, partikolarment f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-faqar u n-nuqqas ta' tolleranza reliġjuża. Imlihom bil-kuraġġ u bil-qawwa tiegħek sabiex ikunu ta' għajnuna faraġ u tama għall-insara kollha li f'dawk l-artijiet huma vittmi tal-persekuzzjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Sultan ta' qlubna, intadek issejħilna biex namlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek. Żejjen lill-Knisja tagħna bżgħażagħ qalbina li ma jibżgħux iwieġbu għas-sejħa tiegħek li jkunu għaddejja tal-Knisja tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Feddej tal-bnedmin, minn fuq is-salib inti tajtna lill-ommok biex tkun omna. Ħatkun din omna qrib is-sodda ta' ħutna l-morda biex tfarraġhom u tgħinhom jaqdu d-batija tagħhom ma' tiegħek biex is-salib għalina ma jkunx kastik iżda mezz ta' salvazzjoni u triq lejn is-sema pajjiżna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, ibad fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex ikun għalina ta' gwida tul il-mixja tal-fidi tagħna. Ħalli niġġeddu fik u nikbru fl-imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, sit is-sema u l-art, int qiegħed lill-Verġni Marija Sultana fil-lemin tiegħek, għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa sarresqu fuq l-artal ta' sakrifiċċju il-ħobs u l-imbit, il-frott tal-art u x-xogħol tagħna l-bnedmin li mbagħad jinbidlu fil-ġisem bid-demm tal-feddej. Bħalissa nagħmlu l-offerta tagħna nfusna, noffru x-xogħol, id-batija, l-inkwiet, il-ferħ, it-tama, il-familji tagħna. Noffru d-batija u t-talb ta' ħutna l-morda u fuq kollox id-batija ta' tant popli li qed isofru għaliex għażlu li jimxu wara Kristu Ġesu. Inkantaw flimkien. Oh
ħdmu bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qamu lejn is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lejn is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li sejrin nofrulek fil-festa solenni tal-lom qaddisa talla imtella fis-sema. Atina bih il-maħfra ta' dnubietna u għamel li rroddulek ħajr għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Nerfew qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex illum il-Verġni Omm Alla ġiet imtella fis-sema bħala il-bidu u ġbija tal-Knisja tiegħek fil-milja kollha li għad tidher fija. B'hekk hija saret ġbija ta' tama sħiħa ta' faraġ għal poplu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq l-art. Għaliex int kif kien xieraq ħlist mit-taħsejr tal-qabar lil dejk li b'mod tal-aġeb tat lid-dinja bħala bniedem l-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk aħna nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u nkantawlek. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal udu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċej, reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santi jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku maħija Mario l-isqof ta' din il-knisja miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li maħħom infaruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Oh
ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu l-ħaruf tal-Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Fl-ittra pastorali ktibtilkom sentenza, għettilkom wieħed ħassieb jgħid jintaf meta nibda nemmen meta intom l-insara tannu in-nijiet biex tenunej nemmen li Kristu tassew u il-feddej. Xpejsan eżisti. Imma dinja xhieda li tistenna minna d-dinja. Ħin jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Rej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-qawmin mill-imwiet jindika kondizzjoni ġdida tal-bniedem, dik definittiva għal dejjem. Ġesu għalilna li min jikol ġismu u jixrob demmu ikollu il-ħajja ta' dejjem u għajmu mill-imwiet. Ġesu iżomma l-kelma tiegħu u diġà qed isir dan il-proċess. Ejjew nilqgħu lil Ġesu bil-ferħ, nożżuh f'qalbna u nroddulu ħajr għax is-setani qed jagħmel magħna ħwejjeġ kbar. Nitolbukom biex tibqgħu f'postkom sakemm is-saċerdot jiġi qrib tagħkom. Kulħadd għandu jitqarben quddiem is-saċerdot u wara imur f'postu. Eva ġdida omna Marija, lil Ġesu ħobs ħajta tina bih il-Knisja l-lum
f'dem ta' Kristu llum jinbidel biex jagħmilna l-kol ħenjin. Inna nilqgħu Marija tal-inħossek qadis sabiex mirejna nafaħru li qadis tal-qaddisin. Ma' Marija miġbura ħajrin roddu lil mulej ġismu kelmtu lilna jżomna jibqa' magħna li ġej. Inna nilqgħu Marija tal-inħossek qadis sabiex mirejna nafaħru bil-qadis tal-qaddisin.
nitolbu. Issa li ħadna sem mill-mejda tas-sema, nitolbuk mulej Alla tagħna biex għat-tjieba tiegħek neħilsu minn kull deni li jeddidna, aħna li natuġieħ lill-lom qaddisa ta' Alla imtella fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Felu is-sena Marjana, Monsisof, se jagħti pjaneta biex bija tal-Madonna ta' Pinu lill-Isqof Giovanni Ċefaj u lil kull parroċċa tad-djoċesi tagħna. Infakrukom f'żewġ ċelebrazzjonijiet oħra li se jsiru fuq dan is-suntir fit-8:30 ta' filgħaxija ta' bil-lejl. Nhar is-Sibt li ġej, serata ta' kant Marjan minn kantanti Taljani u Maltin, imbagħad il-ħadd li ġej ser jiġi esegwit għall-ewwel darba l-innu liturġiku Akatistos miġju pal-Malti mill-qatt minsi Isqof Nikol Giuseppe Kawki u b'mużika oriġinali tas-surmast Dr. John Gallia. Li dan is-surmast se joffri propju fit-tmiem ta' din is-sena Marjala dan ix-xogħol oriġinali tiegħu lis-Santwarju ta' Pinu. L-arċipriti u l-kappillani issa qed jingħataw ukoll pjaneta. Dr. John Gallia qiegħed joffri x-xogħol oriġinali tiegħu lis-Santwarju ta' Pinu. Mill-ġdid nixtieq nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu Mario Grek li aċċettani f'din id-djoċesi hekk b'ħafna u ħafna ferħ qalb kbira li tani l-merħba hawnhekk illi vera ħassejtni at home. Nixtieq nirringrazzjak Mario tat-talb u s-sapport tiegħek tal-għajnuna anke mill-Uffiċċju Missjonarju, tal-għajnuna personali tiegħek, tal-imħabba u tal-qalb missjonarja li għandek. Ibqa' ċert illi l-żjara tiegħek fostna fil-Peru immarkatna fil-font. U vera inħossuna onorati li għall-ewwel darba f'50 sena, għalaqna 50 sena s-sena l-oħra, l-ewwel isqof minn din l-arġi jżurna bħala Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. U vera anka n-nies u l-irħula fejn naħdmu fil-parroċċi jħossuhom grati il-fatt li l-isqof Mario morna nżorruhom, morna nduru fid-djar tagħhom, iltqajna mal-foqra, poġġejna magħhom hemmhekk u vera ħassejna illi Kristu qed jiltaqa'
man-naċ tiegħu mal-foqra tiegħu. Hija esperjenza li għalkemm għaddew naqra żmien mhux ħażin għadhom jitkellmu fuqha. Minn qalbi nixtieq li ġodin l-art hawnhekk quddiem dan is-santwarju nerġa' ngħidlek grazzi ta' dik il-vista unika u li markatilna l-qalb tagħna. Grazzi. Nixtieq nirringrazzja lill-Alla u l-Madonna ta' din l-okkażjoni wkoll li tatni din il-grazzja kbira li niġi li nżur dan is-santwarju flimkien ma' saċerdoti inqaddes din l-Ewkaristija magħkom hawnhekk inħossna ħafna onrat u nħossna ħafna kuntent anke l-omelija sabiħa illi qasammana l-eċellenza tiegħu illejla f'din l-okkażjoni tal-għeluq tas-Sena Marjana. Aħna minn hemmhekk għalkemm l-internet jaħdem xi naqra bil-faħam xi kultant, però nippruvaw insegwu mill-aħjar li nistgħu. Il-għaliex vera fanal għal riġlejna. Grazzi minn qalbi. U fl-okkażjoni ta' din iż-żjara wkoll hawnhekk u f'din l-ewwel qudiesa sollenni li qed inqaddes hawnhekk magħkom nixtieq lilek Father Gerald, rettur ta' dan is-santwarju hekk sabiħ intik din it-tifkira biex meta tħarsu lejh tgħidu talba żgħira għalija u jien min-naħa tiegħi inwettkom it-talb tiegħi ta' kull. Grazzi. Father Giovanni, ibqa' ċert, eċċellenza li se nibqgħu nitolbu għalik. Nixtieq nirringrazzja lilkom is-somma sabiħa li jinġabret il-lejla kienet ta' 3,200 euro. Grazie, grazie. All right. Nada. Tajjeb, nikkonkludu din it-talba tagħna flimkien billi jiena u l-Isqof Giovanni nagħtukom il-barka lilkom, lill-familji tagħkom, lil dawk illi qegħdin anke jsegbuna mill-bogħod. Grazzi tal-preżenza tagħkom, irrid ngħid grazzi lill-kor illi anima il-liturġija tal-lejla. Il-mulej ma'kum. Jak ukoll. Ikun imbierek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Am
Grazzi ħafna. Nixtieq nirringrazzja pubblikament il dawk il-persuni Maltin li ħadu ħsieb biex jorganizzaw dan il-pellegrinaġġ. Grazzi u nżommukom fit-talb tagħna. Jekk hawn xi volontiera li jistgħu jiġu jgħinuna biex niġbru ftit is-siġġijiet napprezzaw ħafna. Grazzi mill-ġdejt.